Mela, il-bieraħ dak Malta ħarġu numru ta' artikli fosthom fejn ħarġu dokumenti li juru li il-grant mhux vera jagħta Brian Tonna. U ħarġu wkoll u qalu wkoll li r-riżulta li inti waqt Xara Bank preżentaj dokument li huwa fabbrikat li huwa falz. Ħadd titlob skuża lil poplu Malti wawċi tal-li fuq Xara Bank gdibt billi preżentaj dokument fabbrikat? Ma naħsibx li qalu hekk is-Sur Tonna wkoll diġà ippreżenta d-dokument li juri illi qiegħed jgħid il-fatti. Ministru, reazzjoni tiegħek għal stqarrijiet għal x'nijat nistgħu ngħidu ta' elezzjoni imminenti, elezzjoni bikrija. Dik hija deċiżjoni hija prerogattiva tiegħi. Jien qiegħed ninnota l-affarijiet kollha li qegħdin jiġru u jingħaddu. Fid-dawl tal-allegazzjonijiet li saru dwar l-IIP program ma taħsibx li għandu jiġi sospis sakemm issir investigazzjoni sura ta' nies? Jien ma nafx x'inhuma eżattament l-allegazzjonijiet. Dawn huma ilhom nitqalu sena niġi sorpriż ukoll minn xi mezzi tax-xandi li wara nitqalet l-istess ħaġa sena ilu ma għamlux dan kollu ma qalux dan kollu sena ilu.